Iż-żewġ kontestanti għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista spremew ruhom kontra l-eutanasja iżda qalu li lesti jagħtu vot ħieles lid-deputati nazzjonalisti fuq il-materja. Dan qaluh waqt dibattitu fuq Net Television ftit ġimgħat qabel elezzjoni għal kap nazzjonalista. Alex Borg qal li l-pożizzjoni tiegħu tibqa' favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt u qal li għalhekk hu kien ivvota kontra emendi tal-IVF. Qal ukoll l-opinjoni tiegħu mibnija fuq esperjenza personali li għadda minnha. Walek jiena ovvjament għabbażi personali tiegħi jiena ma nistax nivvota favur l-eutanazja jekk ikun hemm l-option, però bħala kap nagħti il-free vote għaliex nemmen illi f'kwistjoni bħal din għandna nagħtu irridni fidejn il-grupp parlamentari għax nemmen il-grupp parlamentari jaf jagħmel l-aħjar għażla skont il-kuxjenza tiegħu, hemm il-valuri tal-istatut tal-partit li huma ċari illi aħna favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt. U nemmen li l-grupp parlamentari nafdaħ biżżejjed illi għamel l-aħjar għażla. Dr. Delija qal li l-eutanasja tibqa' tmiem mhux naturali tal-ħajja u li hu konsistentement tkellem kontra twaqqif tal-ħajja b'mod mhux naturali. L-eutanasja iva hija għażla tal-persuna mhux fuq persuna oħra imma fuqek innifsek. Xorta hija it-tmiem ta' ħajja mhux b'mod naturali. U allura naħseb hawn qegħdin fi qbil illi fejn il-ħajja mhijiex qed tintemm b'mod naturali jien ma naqbilx. Jiena wkoll diġà pubblikament kontatt mhux issa imma illi f'materji ta' kuxjenza nagħti l-free vote. U qal il-gvern għandu jinvesti aktar fil-kura paljattiva. Iż-żewġ kontestanti esprimew ruhom kontra l-abort. Dr. Borg qal li huwa jrid partit li jattira lil dawk l-eluf li ma jivvotawx jew inkella li ma baqgħux jivvotaw lil Partit Nazzjonalista. U qal il-politika li dejjem irnexxiet hija dik tan-nies li hija inklusiva u għal dawk ta' rieda tajba. Qal li fawdex il-Partit Nazzjonalista dejjem rebaħ lil Partit Laburista minkejja 3 ministri u li wara l-aħħar elezzjoni tal-Kunsilli Lokali 11 minn 14 il-Kunsill Lawċi huwa mmexxi mill-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija rebatta li għawdex hemm bżonn jerġa' jintrebaħ għax qal li fl-aħħar elezzjoni fil-fatt tilef il-maġġoranza bla riżultat mis-snin 50. Qal ukoll li hemm bżonn li l-partit jinfetaħ għal dawk li ma jassoċjawx ruhom ma' partit jew ieħor u jrid jitkellem il-lingwa ta' min ma jistax jorqod minħabba l-istorbju, ta' min ried l-isptarijiet jibqgħu tal-Maltin, ta' min qed jistenna fl-isptara l-ħin twil u ta' dawk li jridu jifhmu l-messaġġ u l-proposti tal-partit. Dr. Borg xwiegħed li jekk jiġi elett joħloq il-kariga ta' kap eżekuttiv li jkollu fideh ir-responsabilità tal-finanzi u l-assi tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Delija qal li ma jaqbilx li jiddajjef l-irwol tas-Segretarju Ġenerali jew Teżorier eletti mill-partit biex responsabiltajiet jingħataw lil uffiċjal elett mill-kap. Għal dan Dr. Borg indika li jekk il-partit irid jirbaħ ma jistax jibqgħu wisq riġidu. Alex Borg wieħed viżjoni li tirriklama lil Malta bħala destinazzjoni ta' kwalità u mhux gżira ta' parties fil-waqt li qal li hemm bżonn ta' studju dwar il-ħaddiema barranin. Dr. Delija qal li l-mudell ekonomiku huwa ħażin u li saru flus minn fuq dar ħaddiema barranin b'konsegwenzi kbar fuq is-soċjetà Maltija. Dr. Borg temm ifakkar li t-tasserati li se jażlu il-Prim Ministru tal-futur u wieħed li se jaħdem biex jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. Dr. Delija serraħ moħħ it-tasserati li wara l-elezzjoni l-Partit Nazzjonalista se joħroġ aktar b'saħħtu biex fi ftit xhur li jkun għad fadal jiġġieled kontra gvern li qal li huwa bla skrupli.